il-mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru ta' Malta, Joseph Muscat. Grazzi ħafna, grazzi ħafna. Naħseb kif għamlet Rosjen irridu l-ewwel nett nifirħu lill-coach u lill-players tat-tim nazzjonali tal-Wirja tal-Bira. Dak huwa l-ispirtu li rridu naraw, aħna mhux qegħdin nippretendu affarijiet kbar, nippretendu imma li nqu nistennew li jkun hemm dak l-ispirtu kumbattiv meta il-żgħażagħ tagħna jinżlu fil-ground u nista' ngħid li kemm tagħmel differenza anke psikoloġika f'moħħ in-nies meta jkun hemm dawn il-persuni li jirrappreżentawna tant ħeġġa naw issa ma nimlewx rasna, ġifieri ma rbaħniex mal-Brażil laqqas, ġifieri ejja noqogħdu saqajna mal-art. Ovvjament nawgurawhom issa mhux illum kulħadd jgħidilhom proset imbagħad nhar it-tlieta, nhar it-tlieta għadma jibsa ħafna, il-ġimgħa d-dieħla għadma jibsa ħafna. L-importanti li nibqgħu wara t-tim fit-tajjeb fil-ħażin u l-importanti li jkun hemm il-viżjoni għal quddiem u nawgura li l-MFA jkollha viżjoni għaż-żmien li ġej, għas-snin li ġejjin biex inkunu nistgħu verament naslu fejn realistikament nistgħu naslu. Ħbib tiegħi, bħala pajjiż aħna qatt ma bżajna mill-bidla. Il-bidla hija parti essenzjali minn dak illi tagħmilna poplu. Il-bidla hija dak illi lilna tmexxina il quddiem. U il-moment illi aħna nifqu nbidlu huwa il-moment illi aħna nibdew infallu. U jekk tħares minn żmien għal ieħor meta dan il-poplu beda b'xi mod jew ieħor jaqalura u bdew jiddiżappuntaw in-nies li jmexxuh kien meta bdejna naħsbu li l-affarijiet jistgħu jibqgħu kif inhuma u m'hemm bżonn li nċaqalqu assolutament xejn. Imxejna l-quddiem minn naħa l-oħra meta ħriġna mill-comfort zone tagħna, meta rajna kif nagħmlu biex inkomplu nbidlu l-affarijiet, meta ma ssupervjajniex, meta tlabna l-pariri, meta rajna x'inhuma l-pariri, għażilna l-pariri t-tajbin minn oħrajn li forsi ma jgħoddux għalina u ddeċidejna li nbidlu. Kien dan kollu li wassalna biex din il-ġimgħa ħadna deċiżjoni storika illi bħala pajjiż nimxu l quddiem biex inbidlu partijiet kbar mill-liġijiet tagħna illi ilhom fostna sa mill-indipendenza u anke qabel. Ftit taxxurilu meta membri tal-Parlament Ewropew kienu qegħdin jikkritikawna u ġew fostna qednilhom ċaru tont, qednilhom aħna għamilna bidliet u ħankomplu nagħmlu bidliet. Rispett kollu lejkom il-mod ta' kif qegħdin titkellmu intom mawijin minn xi nies. Qed titkellmu kif qegħdin titkellmu uħud minnkom għaliex hemm min qed irewwaħ għal skopijiet oħra. Aħna nippreferu illi jkun hemm min jiġi biex jiġġudikana jkun apparti, jkun referi imparzjali biex ngħidu hekk. U tkellimna magħhom ma' uħud minn dan membri tal-Parlament Ewropew u qalulna aħna mal-ewwel il-qajnija din is-suġġeriment qalulna isma'. Mela għax ma titolbux lill-Kunsill tal-Ewropa xi ħaġa li m'għandix taqsam mal-Unjoni Ewropea. Għandhom kummitat jgħidula il-Kummissjoni ta' Venezia, għax tiltaqa' f'Venezia, magħmula minn eks imħalfin, eks politiċi, li jistgħu jiġu u jagħmlu stima huma ta' dawk ta' dak li jaraw f'pajjiżkom. Qed nilhom, mela le, m'għandniex problema illi nagħmlu hekk. Ġew dawn il-persuni u għamlu stima ta' dak illi raw f'pajjiżna. U ħarġu b'suġġerimenti ta' dak kollu
illi jemnu illi għanna imbidlu. Irrid infakkar illi meta għamilna dil-deċiżjoni, meta ħadna dil-deċiżjoni, u għalulna persuni fis-istituzzjoni barrani li l-ewwel darba li qatt semgħu biha dil-biċċa xogħol. Fil-waqt li l-gvern laqa lil dawn in-nies barranin biex jiġu jagħmlu din l-analiżi, l-oppożizzjoni qalu dan ma nixxi rriduhom aħna. Fakkarkom, kienu qalu hekk l-oppożizzjoni. U dawn il-barrani qalulna li tkollna qed nitkellmu magħhom, qalulna s-soltu dan l-ewwel pajjiż li ġar hekk. Is-soltu l-oppożizzjoni tkun trid lill-barranin jiġu biex jaraw l-affarijiet u l-gvern ma jkunx irid. Hawnhekk hawn Malta, il-gvern stidinna u l-oppożizzjoni ma tridniex. Imma ma ġara xejn. U tajjeb l-infakruja. Tajjeb l-infakruja. Dawn ġew u raw il-liġijiet kollha tagħna. Tajnihom aċċess għal dak kollu illi riedu. U għamlu lista ta' rakkomandazzjonijiet. Issa s-soltu meta jmorru f'dawn il-pajjiżi ħafna drabi, dil-Kummissjoni meta tmur f'pajjiżi differenti, ħafna drabi taqbad ma' liġijiet li jkun għamel il-gvern tal-ġurnata. Tgħidlu int għamilt ħażir issa din il-liġi s-sena l-oħra, int ma' missekx għamilt hekk sentejn ilu, int din il-liġi li ħad tipprova tressa issa mhix tajba tagħmilhiex. F'pajjiżna din il-Kummissjoni ma sabitx xti kritika laqqas liġi waħda illi għamel dan il-gvern. Flok, qabdu ma punti ma affarijiet li ilhom fil-liġijiet tagħna sa minn żmien l-indipendenza u anke qabel. U anke qabel. Li qaluna dawn huma affarijiet illi għandhom jinbidlu. L-oppożizzjoni issa qaltilna dawn affarijiet li aħna ridna nagħmlu fl-1992 li aħna ridna nagħmlu fl-2000. Ma għax ma għamiltomx jekk ridt tagħmilhom, għax ma għamiltomx minn dakinhar. Tawna din il-lista ta' affarijiet li fil-verità l-ewwel ħaġa li ġietni f'moħħi ma għandix problema li niddiskutu li nbidlu. L-ewwel ħaġa li ġietni f'moħħi wkoll huma li dawn liġijiet illi għaddew l-iskrutinju tal-Unjoni Ewropea meta sar l-screening process biex tħallna membri tal-Unjoni Ewropea. U ma jidhirlix, ma jidhirlix illi kien hemm tal-inqas pubblikament xi tip ta' oġġezzjoni minnaħa tal-Kummissjoni Ewropea biex jgħidu sma bidlu din il-liġi, din il-liġi, din il-liġi, din il-liġi. Ma ġara xejn, mela ma għamel xejn il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern, ma jidhirlix tal-inqas pubblikament illi l-Unjoni Ewropea kellha problemi b'dawn il-liġijiet. Illum il-ġurnata, id-dinja tbidlet, realtà hija differenti, ġejna din is-sitwazzjoni u aħna naċċettaw. Illi dak li kien tajjeb anka forsi sa 10 snin ilu illu hemm bżonn fiċ-ċirkustanzi illi jinbidel. U rajna dak li qed jiġi propost, għamel xogħol kbir irrid nirringrazzjah il-Lowen, Bonnici għamel xogħol enormi dan kollu. U finqas mimmit ġurnata minn meta tawna dawn ir-rakkomandazzjonijiet, aħna mhux badna u għedna. Iwa kollox għodux tinkwetaw blank check li. Ridna l-ħin biex naraw ir-rakkomandazzjonijiet, għedna mal-ewwel li l-balk tar-rakkomandazzjonijiet naqblu magħhom, ridna naraw imma l-affarijiet fid-dettall, u finqas minn mid-ġurnata minn meta ħarġu dawn ir-rakkomandazzjonijiet, diġà terz minnhom ħankunu qed nibdew il-proċess minn għada stess sabiex inbidlu. Liġijiet li ma daħħalx dan il-gvern ma liġijiet li huma legat. Legat. U rrid ngħid ukoll. Rrid ngħid ukoll ħalli ma jkunx hemm xi ħaġa li jkun hemm min jaħseb li kellna xi sitwazzjoni
dal-pajjiż pjuttost anomala. Il-mod ta' kif iħarsu lejhom dawn is-sinjuri li ġew huwa b'mod pjuttost kontinentali, ġifieri dawn ħafna minnhom ġejjin, jew kważi kollha, kienu ġejjin mill-Ewropa kontinentali. Minn pajjiżi illi għandhom tradizzjoni legali, storika differenti minn tagħna. Aħna is-sistema tagħna hija mibnija fuq is-sistema Angliża. Ħafna drabi, kif qed naraw bħalissa, l-Ingliżi jaħsbu b'mod komplement tal-Ewropa taħseb mod ieħor. U allura uħud mill-bidliet huma bidliet li fil-verità aħna diġà nippratikawhom bħala konvenzjoni, bħala drawwa, imma mhumiex miktubin fil-liġi. Mhumiex miktubin b'tali mod illi qegħdin iswed fuq l-abjad. Hemm affarijiet totalment differenti li m'għandniex sallum il-ġurnata kultura fuqhom, m'għandniex id-drawwa fuqhom, pereżempju l-ħatra tal-ġudikatura tal-imħalfin u l-maġistrati kien dan il-gvern aħna kellna sitwazzjoni. Fejn jien bħala Prim Ministru stajt inqum fil-għodu, naqbad kwalunkwe avukat b'iktar minn 7 snin esperjenza u ngħidlu inti ssir maġistrat. Naqbad avukat b'iktar snin esperjenza u ngħidilha jew ngħidlu inti ssir imħallef. U aħna l-ewwel nies mingħajr ma kellna bżonn il-ħadd li jgħidilna dak id-dritt neħħejnieh l-ewwel wieħed neħħejtu minn idejha. U għedna min huwa interessat japplika quddiem board magħmul mill-Prim Imħallef, magħmul mill-Avukat Ġenerali, magħmul mill-Ombudsman, mill-Auditur Ġenerali, mill-Chairman, mill-President tal-Kamra tal-Avukati, u dan jaraw jekk dil-persuna fil-fema tagħhom għandix il-kwalifiċi biex imbagħad issir maġistrat jew imħallef u l-Prim Ministru jkun jista' jagħżel persuni minn din il-lista. Sara s-Sinjur qed jgħidulna dan mhuwiex biżejjed, tridu tagħmlu iktar minn hekk, tridu li fuq dal-kumitat ikun hemm maġġoranza ta' persuni ġejjin mill-ġudikatura. U aħna mixjin f'dik il-linja, ma mixjin f'dik il-linja ukoll permezz ta' diskussjonijiet li rridu nagħmlu mal-Oppożizzjoni. Ma li rrid ngħid huwa li uħud mill dal-bidliet aħna diġà nipprattikawhom. Pereżempju, ġimgħtejn oħra ħankunu qegħdin bħala parlament sħiħ nivvotaw favur il-ħatra ta' Dr. George Vella bħala President tal-Repubblika. Infakkarkom ħatkun it-tielet darba konsekuttiva illi il-Parlament ħajkun qed jivvota b'mod sħiħ favur ħatra ta' persuna bħala President tal-Repubblika. It-tielet darba li qed jipproponu minnaħa tal-Kummissjoni ta' Venezia qed jgħidu isma' fuq il-kart għandkom miktub li President jinħatar maġġoranza sempliċi. Intom tridu tagħmluha biż-żewġ terzi. Oret niktbuha. Imma ħtagħmlilna differenza lilna fil-verità bħala pajjiż. Il-kultura diġà mxiet lem. Għax ilna b'tliet presidenti tal-Repubblika il-Parlament jivvota kollu għalihom. Jiġifieri aħna mhux biż-żewġ terzi qed nimxu f'dan l-aħħar 15-il sena imxejna b'unanimità f'dan il-pajjiż bi tiegħi b'unanimità. Imma jgħidu lek trid tiktiba u tajjeb li tinkiteb, tajjeb li jkun hemm dawn il-bidliet, tajjeb li jkun hemm bidliet oħra illi permezz tagħhom verament nagħtu s-sinjal illi hemm bżonn għall-pajjiż. U jien konvint li din hija the way forward. Il-mod ta' kif nimxu l quddiem. Il-mod ta' kif ma nħallux min jipprova jpinġi l-pajjiżna xi ħaġa li mhux. Pajjiżna u aħna l-koll m'għandniex minn xiex nibżgħu li nkunu skrutinizzati, minn xiex nibdew mis-sistemi tagħna, aħna m'aħniex dak il-pajjiż li ħajissupervja jgħid le ma rridx tindaħlu l-nix tagħmlu. Le, aħna dak il-pajjiż li kollabora, aħna pajjiż Ewropew li rridu nkunu fuq ta' quddiem f'kull qasam fl-Ewropa. Għax ir-rule of law
Is-saltna ta' dritt, mhux titkellem fuq għat-trid, temmen fija trid, tippratika trid, tkun konsistenti dwar trid. Jien mhux ħanidħol fi kwistjonijiet, imma l-bieraħ jkolli nikkummenta. Il-bieraħ segwejt dak li għal għamel il-kap tal-oppożizzjoni fil-għaxija. Waqt li l-pajjiż kollu qed jara l-logħba tal-futbol, għamel konferenza tal-aħbarijiet. Sinjal li kien hemm xi ħaġa urġenti. U qal għaliex inġibdiet itlu l-attenzjoni kien hemm xi ġurnalisti illi tkellmu saqsaf xi mistoqsijiet mill-lider. U qal hemm xi dokument li hu qed jgħid li huwa falz u qed jitlob investigazzjoni fuq dak dokument falz u x'sar minnu u x'ma sarx minnu. Jien mhux ħanidħol f'din il-kwistjoni assolutament. Jekk hawn xi ħadd li jifhem x'jiġifieri li xi ħadd jagħmel xi ħaġa falsa fuqek, huwa jien l-ewwel wieħed u l-familja tiegħek. Jien l-ewwel wieħed u l-familja tiegħek. U hemmhekk tidħol il-konsistenza. Għax kieku din il-biċċa xogħol ġrat fuq xi wieħed minna. Diġem min-nies ta' farsi fit-toroq ikun hemm jgħidulhom ejja nagħmlu protesta, ejja nagħmlu hekk, kif għamlu sentejn ilu meta ppruvaw jiddistabilizzaw lil dal pajjiż. Meta ppruvaw jiddistabilizzaw lil dal pajjiż. Issa sħabu stess illi kienu tant żvelti biex kull ħaġa li jkun hemm fuqi li kien hemm fuqi jew fuq xi wieħed minna. Ħajagħmlu l-istess ħaġa fuq Adrian D'Elia. Għax qed jgħid Adrian D'Elia llum? Qed jgħid li hemm dokument falz, li hemm xi investigazzjoni li mhux minna tal-FIU. Aħna meta kien hemm xi ħadd illi b'xi mod jew ieħor jgħid isma' hemm dubji fuq dak dokument jew ħaġa qed tattakkaw l-istituzzjonijiet. Anzi, aħna veru żammejna dejjem konsistenti fuq din l-issju u dak li jotta l-persuna totta l-oħra u jalla. Il-kap tal-oppożizzjoni kollu il-proċess kollu illi hemm bżonn u niġġudikawh meta jispiċċaw l-investigazzjonijiet, mhux meta ħajibdew l-investigazzjonijiet. Imma rrid ngħidu l-kap tal-oppożizzjoni kemm kien ikun aktar għaqli illi għamel kif għamilt jien u meta joħorġu l-allegazzjonijiet dwaru jitlob investigazzjoni huwa stess. U nerġa' nħeġġu minn hawnhekk mhux investigazzjoni fuq karta jew fuq firma u tajjeb li toħroġ u tajjeb li toħroġ hekk ix-firma falsa, hekk ix-firma vera. Ma mbagħad ukoll min iffalsifika din il-firma u għaliex għamilha. Dik naħseb importanti wkoll. Imma mhux fuq dik, dawn l-affarijiet kollha li lhom jintqalu fuq u dawn is-sentejn li għandu jagħmel illum qabel għada imorru stess għand il-maġistrat u jitlob investigazzjoni fuq un-nifsu fuq dawn l-investigazzjonijiet, fuq dawn l-allegazzjonijiet. Bib tiegħi. Aħna qegħdin mixjin biex inkomplu inbidlu lil pajjiżna biex naraw kif inkunu qegħdin naħdmu biex l-affarijiet illi ilhom sabiex isiru verament isiru f'dan il-pajjiż. Kif qal sewwa Konrad, il-bidliet li għamilna f'tnejn mill-entitajiet l-aktar kruċjali ta' dan il-pajjiż, l-Enel Malta u l-Air Malta, issa kulħadd qed jara il-frott tagħhom. L-Enel Malta, u tajjeb illi minn żmien għal żmien infakruha, mhux biss kienet kumpanija illi kienu jgħidu hekk insibu minn jagħtina euro għalija nagħtu ilu, euro għalija, euro rridu jbigħuha, aħna l-terz tagħha mhux 33 cents ħadna, 330 miljun euro għall-pajjiż ġibna għall-terz tagħha.
ma nfakkar. Il-kumpanija tant kemm kienet fi-stat ħażin illi kienu ħajbatu l-ewwel nies il-ħaddiema tal-Enel Malta. Il-ħaddiema kollha u l-familji tagħhom illi kien qegħdin il-post tax-xogħol tagħhom qiegħed imdendel. Imdendel kien imma mhux bis-suma. Kienu jaqlaw daqqa kbira l-istituzzjonijiet finanzjarji kollha illi l-kumpanija kellha d-dejn magħhom. Il-banek illi l-kumpanija jekk ma tiflaħx tħallas jaqlaw daqqa l-banek. U jekk jaqlaw daqqa l-banek, fl-aħħar mill-aħħar min jaqla d-daqqa? Ix-shareholders ta' dak il-bank u kull pensjonant u pensjonanta, kull familja li kollhom flusom f'dak il-bank. B'dak li għamilna, bir-riforma li għamilna fl-Enel Malta, u dak iż-żmien ukoll. Dak iż-żmien ukoll. Konna situazzjoni qed naraw hekk sħabi li kienu fil-Joy Workers Union, lil Tony u l-Gejtu, tiftakru. Konna nitkellmu mal-ħaddiema minn qabel l-elezzjoni, konna ngħidulhom hemm bidliet xi jsiru. U tiftakru kemm min kien hemm min jipprova ixewwex kemm qabel. Kif ukoll wara kienu jippruvaw jgħidulhom dawn taf x'ħaj jagħmlu, dawn tħalluhomx u t-tixwix aħna nkunu nafu bih li jkun għaddej mhux biss dak li jidher dak minn taħt. Il-ħaddiema iżda ma belawx il-lixka u minn flok bil-bidliet li għamilna bis-saħħa tal-ħaddiema, bis-saħħa tat-tmexxija ta' dawn il-kumpaniji. Irnexxielna illi dawn il-kumpanija dil-kumpanija l-Enel Malta illum il-ġurnata tant kemm hija b'saħħitha, tant kemm hija illi r-rivers jgħinha l-fortuna tagħha, illi jiġi jkolli lil-ġew mizzi jgħidli minn ġimgħa l-oħra jagħtini l-update ta' l-ewwel investiment illi l-Enel Malta qiegħda qed tagħmel barra l-pajjiż. Emmek wasalna b'din il-kumpanija. U bl-istess mod, bl-Air Malta kenna kważi situazzjoni għar. Kif qal Konrad, konna f'sitwazzjoni ta' kumpanija li ma kienx għadha f'idejna. Ma kienx għadha f'idejna. Għaliex ta' qabilna kienu għamlu programm ta' ristrutturar mal-Kummissjoni Ewropea li permezz tiegħu ma tista' ma kont tista' tagħmel xejn iktar. Il-gvern kien ikkommetta ruħu ħajati somma flus lill-Air Malta u ma jista' jagħtiha qatt xejn iktar. Jekk jipprova jagħtiha xi ħaġa oħra lill-Air Malta, il-kumpanija daqshekk mietet. Tingħalaq kellha. Niftakar dak kienu l-ewwel affarijiet illi rajna b'mod ċar, l-ewwel ma' Carmen u Vella, mbagħad ix-xogħol kbir li għamel Edward Zammit Lewis biex żammejna s-sitwazzjoni taħt kontroll, u mbagħad daħal Konrad biex hemmhekk il-kumpanija naraw kif ma kellekx ma nitkellmu bl-iktar mod ċar. L-ewwel tneħħilha x-xaħam. Mbagħad neħil aktar xaħam. Wara bdew ineħħu l-anka l-laħam. Mbagħad ma tistax neħil għal-għadam. Qed waslet sal-għadma l-kumpanija. Allura ridna naraw biex inneħħu iż-żejjed li kien hemm bħala mhux ħaddiema, mhux kwistjoni ta' ħaddiema ta' work practices. Jiġifieri il-mod ta' kif topera. U rajna. U hemmhekk kif qed ngħid daħal Konrad biex naraw kif ħanibdew illi niftħu iktar dan bħal dal-ħanut illi ma jkunx sejjer tajjeb u jgħidlek ma issa nżomm id-dawl mitfi. U issa forsi mhux ħaniftaħ filgħodu kmieni u hekk, u forsi issa nibda nitfi l-freezers bil-lejl. X'ħa tagħmel blikel jekk ħadd itfi l-freezers bil-lejl. U issa forsi ma nġibx daqshekk affarijiet differenti u n-nies xi jidħlu għandek jgħidulek imma inti m'għandek xejn minn xi xtaze. Allora ma tantx
tista' timxi iktar? Allura ħadna deċiżjoni kuraġuża immens. Li jedna l-unika mod li dil-kumpanija timxi u tgħix mhux li nċeknuha. Għax l-idea ta' qabilna kienet li dil-kumpanija nċeknuha. Hija kbira wis ċekken. Qed nista' ċekkinnija m'hemmx skop fil-futur li nistgħu nċeknu iktar kif inhi mhux qed taqdina biżejjed, mhux qed taqdi lill-pajjiż biżejjed. L-unika mod li nibqgħu nimxu l qudiem l-unika mod li tibqa' ħajja lill-kumpanija hija billi nkabruha. Illum easier said than done, illum kulħadd tiġi ċapċapi waqlajna l-ewwel qlieħ 1,800,000 fi 18-il sena. Kulħadd jieħu pjaċir. Ma biex għamilna hekk, ħadna sogru. Ħadna sogru illi jedna l-viżjoni tagħna hi illi l-kumpanija nkabruha. Unkabruha mhux billi nżommu lil ħadd ieħor milli opera. Il-kumpanija llum l-Air Malta qed ikollha qlieħ minkejja l-fatt illi qatt daqs illum ma kellna linji tal-ajru joperaw lejn pajjiżna. Għaliex il-mudell dawarnieh. Bil-ġdid, irnexxilna ndawruh għaliex kien hemm ir-riedna tal-ħaddiema u għalhekk jien ftit li xejn qatt nitkellem b'mod ibes. Imma niftakar wieħed mill-ftit drabi illi tkellem b'mod ibes kien waqt in-negozjati tal-Air Malta. Għax qed ċaru tont isma' din hija l-għażissa, il-gvern saw jista' jwassal. Issa kulħadd irid jerfa' r-responsabilità tiegħu u kulħadd refaħħa dik ir-responsabilità. Ejja ma nimlewx rasna li wasalna għax fadal xi jsiru dan huwa suq illi huwa verament qiebes u li kull xahrejn tliet xhur jinbidel. Imma kulħadd refa' r-responsabilità, kulħadd mhux kwistjoni ta' sagrifiċċju, kulħadd ra illi jekk l-affarijiet jibqgħu mixin kif inhuma, il-ħaddiema setgħu jgħidulek isma' aħna ma rridu nbidlu xejn, ma rridux collective agreement ġdid, ma rridu nagħmlu xejn, ara konna ngħidu grazzi xi jispiċċaw il-flus, m'għandix minn fejn nħallsu iktar, saħħa u grazzi tagħlaq il-kumpanija daqshekk spiċċat. Minflok il-ħaddiema rrealizzaw li rridu jkun hemm bidliet, bidliet fil-mod ta' kif ikun hemm ir-rosters, fil-mod ta' kif isiru l-affarijiet. Illum il-ġurnata nistgħu nerġgħu nħarsu lejn sitwazzjoni fejn il-kumpanija għandha aktar ajruplani, ħajkollha aktar ajruplani, b'mod fil-fehma tiegħi tajjeb ħafna għandna issa wkoll it-tieni kumpanija tal-ajru, il-Medair, illi mhux qiegħed hemmhekk biex tisraq mill-Air Malta, imma qiegħed hemmhekk biex tikkumplimenta x-xogħol tal-Air Malta u nkunu nistgħu niftħu għal swieq oħra. Dak li qal Konrad huwa korrett. Għandna viżjoni illi l-Air Malta tsir il-linja mhux il-linja tal-ajru ta' Malta. Dak m'għadux biżejjed. M'għadux biżejjed għalli ġej. L-Air Malta ħassir il-linja tal-ajru tal-Mediterran kollu kemmu. U hemm fejn issir u iwa li l-ajruplani tagħna ikunu f'postijiet fejn sallum il-ġurnata qatt ma kienu, fejn niftħu s-swieq li sallum il-ġurnata qatt ma konna fihom, dak huwa l-mod ta' kif ħankunu qegħdin nimxu l-qudiem. Jien verament qalbi mimlija kuraġġ illi nistgħu naslu għal dan kollu. Ma stajniex naslu minnar il-ħaddiema. Ma stajniex naslu minnar il-konvenċiment li kien sar f'dawk id-diskussjonijiet. Il-rwol illi lab il-President Emeritu Giorgia Bella nirri ringrazzjah minn hawnhekk waqt id-diskussjonijiet. Immissa m'għadna ma wasalniex. Dan huwa l-ewwel pass. Fadal passi kbar oħra li rridu nieħdu. Passi koraġġużi. Sa meta jkun hemm min jisma' jgħidlek passi koraġuż jgħidulek mela ġejja xi waħda. Le, mhux ġejjin xejn. Li rridu nagħmlu huwa niftakru imma li l-affarijiet jekk jibqgħu ma jinbidlux
ħaj waslu għall-istess riżultati. Jekk ikonna l-kuraġġ li nbidlu u li nħarsu b'orizzonti miftuħa, hemm riżultati ferm ikbar. Illi għada pitada dawn is-snin ikunu is-snin tal-formazzjoni ta' ħolma ferm ikbar għall Malta milli kellna sallum il-ġurnata. Kemm jinkburi li meta qegħdin niċċelebraw il-Helsin fl-istess żmien qed niċċelebraw it-twaqqif tal-Air Malta. U dak iż-żmien ukoll kien hemm min emmen u min qed jara safar taċ-ċomp. Aħna llum il-ġurnata nerġgħu ħankunu qegħdin hemmhekk biex nuru fejn kapaċi naslu u li tal-lum il-ġurnata anka meta ħajkunu qegħdin kif jagħmlu s-soltu jikkritikaw ma l-inqas sajjetta fil-bot oħroġ xejn maltemp. Aħna kif naraw naqra rih mhux nitlu ġewwa biex niskennu kif naraw naqra rih ngħidu iftaħ il-qluħ ħalli nsalpaw u noħorġu niġru l-barra u nilqgħu għall-isfidi. Nieħdu f'idejna l-opportunitajiet. Dik hija d-differenza fil-mentalità. Mhux xi kultant ċertu kliem it betrace them. Ħarġet l-istatistika jumejn ilu fuq l-ewwel xahrejn tas-sena fuq il-finanzi tal-gvern. Sa daqqat ma joħorġu l-ebda sqarrija fuq il-finanzi tal-gvern. Daqqa waħda nara sqarrija tal-oppożizzjoni tara ġara hawnhekk. Qalu għax fl-ewwel xahrejn il-gvern kellu deficit. Min kitiba l-istqarrija jiddispjaċini laqas jaf jaqra l-istatistika sewwa. Għax kieku kellu min jigwidaħ u taħ naqra parir jgħidu lu żewġ affarijiet l-ewwel nett li jafu t-tfal anke tal-iskola li l-konti jittamilhom fl-aħħar tas-sena mhux fl-ewwel xahrejn tas-sena dik l-iktar ħaġa ovvja u sempliċi. Ovvja u sempliċi. Imma t-tieni ngħid illi l-ewwel xahrejn kienu karatterizzati nefqa kbira ħafna fuq proġetti kapitali. Proġetti kapitali illi permezz tagħhom inti dak dik mhijiex nefqa fil-verità, dak huwa investiment. Mela t-toroq qed isiru b'xejn. Meta mela taqali, meta għamilna taqali qed isiru b'xejn, mela l-outlays l-affarijiet ma tix itħallas għalihom. Imma kif kellna surplus sena war oħra, war oħra u nistenna issa ix-xahar iddieħel ikonna riżultati ta' din is-sena li għaddiet, ħa naraw x'kienu u ma kinux u hemmhekk nagħmluhom il-kontijiet meta joħroġ il-figuri tal-aħħar tas-sena. Din is-sena wkoll fil-waqt li ħanerġgħu nżidu l-pensjonijiet, fil-waqt li ħankunu qegħdin komplu nżidu l-benefiċċji soċjali, fil-waqt li ħankomplu ngħinu lil min għandna bżonn illi ngħinu nerġgħu nagħmlu surplus ieħor dik tiegħi. Nerġgħu nagħmlu surplus ieħor. U nagħmluh dan mill ġdid għaliex inkomplu ma niddejqux illi nagħmlu il-bidliet li hemm bżonn illi nagħmlu. U nerġa' ngħid, din il-ġimgħa wkoll ħabbarna skema tal-equity release mill-ġdid da jridu li x-xjuħ tagħna jiddejnu. Safenna fih ħadd ieħor qed jgħidilhom biex ixru ċ-ċedoli mhux aħna ma ngħidulhom biex jagħmlu dan l-affarijiet lill-anzjani tagħna. X'qed ngħid, x'qed ngħidu, x'qed nagħmlu għax xi kultant tibda tistaqsi lilek innifsek jekk għandhomx min jagħtihom naqra parir. Aħna kull ma qegħdin nagħmlu huwa nipproteġu lill-anzjani tagħna. X'qed jiġri sallum il-ġurnata u minn minnkom għandu lill-ġenituri tiegħu f'xi dar tal-anzjani jaf x'ħankoq qiegħed ngħid. Hawn kumpaniji b'mod leġittimu qed jagħmlu xi ħażin. Imma li dak li jkun jgħidlek isma' m'għandekx biex tħallas biex tiddaħħal lill-ommok jew il-missierek f'dar tal-anzjani u trid tmur f'ċertu dar privata, tinkwieta xejn, ikdbilna d-dar, indaħluha lill-ommok jew il-missierek, u mbagħad
good luck to you. Ġifieri fis-sens jekk il-mama jew il-papa tibqa' ħajja sena qiegħda f'din id-dar tal-anzjani, tkun ta' sena kura ktibt il-flat t'ommok u ta' missierek li ddi l-kumpanija. Jekk iddum 15-il sena oħra ħajja, ħadd 15-il sena kura ta' dan kollu. Qed tiġri. Qed tiġri. Ilha tiġri numru ta' snin. Li għamilna aħna li daħħalna skema li permezz tagħha qed nirregolawha. U ngħidu kif tista' ssir xi ħaġa bħal din biex nipproteġu lill-anzjani tagħna kif wedna fil-budget. Issa biha hi li meta qednija fil-budget ma qalu xejn, forsi għax ma kinux qraw il-budget. Issa ħarġu jikkritikaw u laqas femu eżatt x'għamilna. Qed jikkritikaw sistema li permezz tagħha l-anzjani tagħna qegħdin ikunu aktar protetti. Imma ħbib tiegħi, aħna rridu nkomplu nħarsu l quddiem, rridu nkomplu nbidlu fejn hemm bżonn illi nbidlu, nkomplu nkunu ambizzjużi. Hija permezz tal-ambizzjoni li biddilna dan il-pajjiż u ħankomplu nbidluh f'dak li għandu x'jaqsam mal-ugwaljanza. Toxa tara rapporti internazzjonali bħal ma ħareġ il-ġimgħa batitu li Elena din il-ġimgħa mbagħad rajtu fuq il-mezzi tax-xandir li jgħidlek għamlu analiżi tal-pajjiżi kollha fid-dinja u jgħidulek l-aqwa pajjiż għal dak li għandu x'jaqsam mal-ugwaljanza għal bliedha kontra l-omofobija huwa Malta. Huwa Malta, l-aqwa pajjiż fid-dinja. U xorta, ngħid jien, għadna ma wasalniex. Xorta qatt irridu nbidlu mhux biss il-liġijiet, il-kultura u l-mentalità rridu nkomplu nagħtu dawk ix-xokkijiet lis-sistema li permezz tagħhom nippromuovu l-ugwaljanza. U hekk ħanamlu fil-jiem li ġejjin ħbib tiegħi. Meta għandu x'jaqsam kif semmiet Rosjen mal-parteċipazzjoni tan-nisa fid-deċiżjonijiet fil-ħajja politika, ejja nżommu f'moħħna. Li kemmilhom jisiru elezzjonijiet f'pajjiżna, kemmilhom jisiru elezzjonijiet f'pajjiżna, ġew eletti mijiet ta' rġiel. Imma l-parlament ġew eletti biss 27 mara. Hawn iktar nisa hawn ġew illum, naħseb hawn it-triplu ta' nisa hawn ġew, jew erba' darbiet iktar min-nisa li ġew eletti qatt fl-istorja ta' pajjiżna fil-parlament, immaġina. Taħsbu li jaċċettabli dik? Jiena għalija in my books dik mhijiex aċċettabbli. Dik mhijiex ugwaljanza. Issa ħadd isimgħu meta noħorġu bil-proposti tagħna li mhumiex dwar kwoti huma dwar miżuri li jkunu jistgħu iwasslu għal aktar ugwaljanza, ħadd isimgħu l-argumenti konservattivi tas-soltu. Forsi b'libsa naqri iktar moderna, forsi b'naqri iktar zokkor, imma l-istess argumenti mill-istess nies. U jien infakkarkom li aħna ma għandniex għalfejn noqogħdu nissorprendu ruħna. Għaliex? Għax meta l-moviment tagħna taħt forma jew oħra kien dejjem l-istess moviment. Meta qiegħdna fl-istorja, marru lura fl-istorja ma niddejqux mill-istorja, l-istorja tagħna għandha waqtiet mhumiex sbieħ ma għandha ħafna waqtiet sbieħ. Aħna kien dan il-moviment illi ġġieled biex kull raġel jkollu dritt għall-vot. Ejja ma neħduwix for granted, kien hemm żmien illi mhux kull raġel kellu vot. Kien jkollu vot biss il-benestant minn għandu proprjetà jew minn għandu ċertu kariga. U għall-vot wieħed seta' jivvot anke darbtejn. Għax skont fejn ikollok, anka tliet, ekku, skont fejn ikollok proprjetà. Il-moviment tagħna kien qal kull raġel. U minnu għandu jkollu id-dritt tal-vot. Kienu qalu aħna ħanatu il-vot lil min ma jafx jaqra u jikteb, aħna konna dawk li jedna iva anka min ma jafx jaqra u jikteb għandu dritt tal-vot, għax dak huwa dritt universali il-vot. Qalu l-istess ħaġa meta jedna anka in-nisa għandhom id-dritt tal-vot.
u l-istess forzi konservattivi kienu qalu le, in-nisa m'għandhomx ikollhom il-vot. Illum il-ġurnata huwa dritt rikonoxxut internazzjonalment, imma mill-ġdid kien il-moviment tagħna illi mexxa l-qudiem dik il-ġlieda. L-istess mod meta kon nedna illi m'għandhomx ikunu iż-żgħażagħ biss ta' 21 sena għal fuq li jkollhom id-dritt tal-vot. Imma ridna innaqsu l-età tal-vot għal 18-il sena. Kienu qalulna dan ma jafux, ma jafux ta' 18-il sena. U xorta għamil nija fil-Kostituzzjoni Repubblikana tagħna dan kollu. U llum sa' ħansitra nżilni għal 16-il sena għax qatt ma bżajna mill-bidliet. U ħankomplu nisimgħu l-istess argument mill-istess nies meta nkun qed nipproponu dawn il-miżuri temporani għal numru ta' snin, miżuri pożittivi illi jridu jgħinu għall-ugwaljanza. U hemmhekk anke qed nappella din ħadkun jien għalija din hija ħansejħla ġlieda, mhijiex ġlieda, ġlieda jisek naqra għandha konnotazzjonijiet, naqra ħażina, imma hija, hija wkoll, hija taqbida, hija taqbida. Din hija l-iktar taqbida li għandi għal-qalbi. Ħankun qiegħed fuq quddiem nett ta' din it-taqbida biex immexxija għaliex din mhix kwistjoni ta' elezzjoni. Mhix kwistjoni ta' min jirbaħ vot law jew vot lem. Din hija kwistjoni li tiddefinina bħala pajjiż. Hija kwistjoni fejn illum il-ġurnata qatt m'għandniex l-ugwaljanza li xraqilna f'dan il-pajjiż. U jekk kif tgħid dik il-famuża frażi, jekk mhux aħna min, jekk mhux issa meta, u aħna ħankunu u issa aħna għamluha. U għalhekk fil-waqt li ħankunu għaddejjin dawn il-bidliet storiċi kbar, xorta ħankunu għandna elezzjoni li hija importanti, importanti ħafna l-elezzjonijiet għal-kunsilli lokali, qed nara s-sindku hawnhekk il-kunsilliera, nagħtihom il-kuraġġ nirringrazzjahom tal-ħidma tagħhom, ngħidilhom biex ikomplu jaħdmu aktar. Elezzjonijiet ta' kunsilli lokali, elezzjonijiet ta' Parlament Ewropew li jridu jarawna l-koll engaged, illi nkunu qegħdin mhux biss naħdmu imma nifhmu aktar. Nkunu qegħdin f'kuntatt kontinwu ma' kulħadd, kull persuna illi nuru li dan il-moviment kien għadu jibqa' moviment tal-poplu biex Malta tibqa' tkun ħielsa u Malta tibqa' tkun suċċess. Nirringrazzjakom.